U tirreżenja tkun gidba id-domanda. Nirriżenja li kieku jiena kelli kumpanija segreta fil-Panama. Zitt ngħid li problema tal-kap tal-oppożizzjoni tkun għax jaf illi gideb u llum stess qed jerġa' jagħmel gidba oħra. Koordina biex titqabel dan id-dibattitu jerġa' jagħmel l-istess tricks u anke jien għandi l-whistleblowers u whistleblower li għadu kif kellimni qal li dak ir-rapport huwa purament skorrett. Issa il-kap tal-oppożizzjoni ħajkompli jivvinta b'dan ir-rigward. Kont qed nistenna gidba qed nistennija nhar l-erba', imma saret illum. Li hu ċar huwa li l-kap tal-oppożizzjoni mill-ġdid ma laqax l-isfida. Jien nerġa' ngħid, jekk instab mhux ħiel ta' prova, ħiel ta' verità f'dak li qed jinqal fil-konfront tiegħi jew ta' Marti, jien nirreżenja minnu fih. Il-kap tal-oppożizzjoni niżżel it-triq in-nies fit-toroq, rikeb fuq gidba, tmejjel bin-nies, u minn fuq issa irid li ma jġorx ir-responsabilità. Il-poplu għandu għażla iva. Għandu għażla bejn in-negattività li għadkom kif smajtu mill-kap tal-oppożizzjoni u attitudni pożittiva li nkomplu nibnu fuqha. Mibnija fuq prinċipji ċari, mobilità soċjali, ġustizzja soċjali, ugwaljanza u għaqda. Bi pledges u programm ċari. L-unika ħaġa li taqqat il-koalizzjoni ta' konfużjoni immexxija mill-kap tal-oppożizzjoni Marlin Farrugia hija l-mibeda fil-konfront tiegħi. Li lesti li jirgbu anka fuq gidba li jafu li hija gidba. Id-differenza nkunx fil-gvern jew nkunx fl-oppożizzjoni dejjem infaħħar isem pajjiżna u dejjem naħdem għal pajjiżna. Il-kap tal-oppożizzjoni tant kemm qiegħda li biex minn għalih ikun fil-gvern jitfal il-pajjiżna l-isfel u lura, joqgħod jitgħajjar, joqgħod jaħdem kontra pajjiżna barra minn pajjiżna. X'differenza? Illum konsulent tar-regolatur finanzjarju Amerikan jgħid li pajjiżna 9+ out of 10 għandu. Imnalla kien Amerikan li għalek, għax kieku kien ħaddieħor forsi kien jgħidu li huwa mixtri. Minnaħa l-oħra għandna kap tal-oppożizzjoni li kull ċans li jkollu jitkellem kontra pajjiżna. Jien li nistgħu wieħed il-poplu huwa dan. Inkun x'inkun, inkun fejn ikun, jien dejjem favur pajjiżi naħdem. X'nista' ngħidlek ħanejdlek x'inhuma l-fatti. Ħanejdlek x'inhuma l-fatti sur kap tal-oppożizzjoni. Int tieħu l-commissions. Jiena nieħu l-commissions? Tieħu l-commissions. U ħanejdlek kif tieħu l-commissions. Inti meta sirt deputat kap tal-Partit Nazzjonalista kien hemm każ illi kien ilu 9 snin biex jiġi maqtuħ fil-qorti. Kif sirt in deputat kap tal-Partit Nazzjonalista, il-klijenti tiegħek li kont qed taqbeż għalihom telet kabinett u ħadu 5 miljuni. Ħadu 5 miljuni. U tħallast minnhom dawk il-5 miljuni. Dik hija żgur kwestjoni ta' konflitt ta' interess. Inti mort biss tal-klijenti tiegħek, kif sirt inti deputat kap, il-kabinett aċċetta u approva pagament għal ħlas barra l-qorti ta' 5 miljuni. Inti tħallast minnhom dawk il-flus? Ħawwiġbu. Meta tara f'liema livell jaqa' il-Prim Ministru li għandna llum illi biex jiddefendi ġildu imur lura għal każ 5 snin ilu illi jien kont involut fih bħala avukat niġġielet f'qorti wara l-oħra u Malta u barra minn Malta għal 9 snin sħaħ. U ħajprova jħammiġni fuq biċċa xogħol li jien għamilt bħala avukat. Għax maħmuġ. Too late, Prim Ministru. Għax maħmuġ. Too late, Prim Ministru. Mela ħadd interrompi. Qed tirkeb fuq gidba immanifatturata fil-konfront tiegħi. Jien nerġa' nisfidak. Jien tant kemm m'għandi xejn assolutament x'naħbi illi qed ngħidlek. Mort jien għand maġistrat, mhux bħalek illi meta int ordinajt li joħorġu invoices folots, int marriċ illi tiġi investigat, mhux bħalek illi meta għamilna il-liġi għal-finanzjament tal-partiti, int dawwarta din il-liġi biex ħriġt iċ-ċedoli, ħsilt il-flus, dak li għamilt int bil-Partit Nazzjonalista, ħsilt il-flus, dik hija il-verità. Jien mort għand maġistrat sabiex jinvestiga l-allegazzjonijiet li saru fil-konfront tiegħi. U jien tant kemm jinċert li m'hemm xejn għax hija totalment gidba assoluta, illi qed ngħid tinstab ħiel ta' verità jien nirreżenja. Int qed tibża għas-sempliċi raġuni illi taf illi dak kollu illi bnejt huwa bibni fuq kalunja. Jien ta' fuq xiex nixtieq nitkellem ġew. Nixtieq nitkellem mhux dwar dan il-ħmiġ, dwar din in-negattività illi qed jitkellem dwar il-kap tal-oppożizzjoni għax li fuq ħmiġ u jwaqqesem il-pajjiż ma jagħmilx. Jien nixtieq nitkellem fuq dak li jaffettwa l-poplu direttament. Li jaffettwa l-poplu direttament bil-proposti tagħna ċari u tondi.
jien bil-maqlub naf imwerrin li b'xi mod jew ieħor ikollok gvern instabbli minn Prim Ministru li ma jifhimx fl-ekonomija, li jkun ostaġġ ta' persuna li jkollha siġġu li l-maġġoranza jiddependi fuqha li ma tkunx tista' tieħu deċiżjonijiet u li tħawwat u tkisser dak kollu illi ksibna flimkien. Il-kap tal-Oppożizzjoni mhux ċert jekk qed taħdem il-power station Alla jbierek. Saqsi lin-nies tal-Marsa jekk laqniex il-power station tal-Marsa wara 25 Grazzi għalik. Grazzi għalik. Min għamlu l-interconnector biex għalaqta? L-interconnector jekk tmur taras għalli għax. Ringrazzjajt lil Lorenz Gonzi għall-interconnector inti. Nista' nkompli? Mela tista' tkompli kemm trid. Grazzi ħafna. Mela, dak li għandu x'jaqsam mal-interconnector, l-idea kienet tal-Partit Nazzjonalista. Laqqas kien hemm permess, aħseb wara kemm kien sar l-interconnector. Iva, libna l-gas, forsi l-kap tal-Oppożizzjoni minħabba li kien jaqbes għal kumpanija li timporta iż-żejt u tħallas għax irranġa l-kumpanija li kienet timporta iż-żejt, tqalbu taħarqu li mhux ħankomplu nużaw żejt fil-pajjiż li aħna libna għal-gas. It-tieni ħaġa, l-unika investigazzjoni li bża minna il-kap tal-Oppożizzjoni hija dik li ordnajt jien fil-konfront tal-gideb illi gidebu. Illi jekk hu tant ċert illum reġa' qal jien ċert illi ħadd instab xi ħaġa. Nerġa' ngħidlek, jekk kien ċert itfa' il-pis ta' responsabilità fuqha. Jien qed nitfa' l-pis ta' responsabilità għax jien ċert minn dak illi qiegħed ngħid u ngħid mill-ġdid. Inkun x'inkun jekk jinsab ħil ta' verità jien nirreżenja. Int jekk trid tkun ħarira kredibbli mhux inbilli tgħid jien konvint, jekk inti konvint qgħid li tirreżenja kif jinstab, kif ħajinstab. Illi hija gidba. Ħanejlek l-affarijiet fuq min qegħdin jinvestigaw għax battu jien ir-rapport wara li investigaw tliet imħalfin lil Beppe Fenekadami. Kien hemm parti mir-rapport għax Beppe Fenekadami kien qed jgħin kumpanija li kien qed taħsel il-flus tad-drogi mill-Olanda. Illi kien hemm parti mir-rapport li ġie siġillat u qalu li dan irid ikun qiegħed imur għall-investigazzjoni. Jien tlabt parir jekk nistax narah dak ir-rapport. Dak ir-rapport jien rajtu dan ir-rapport. Isemmi lil Beppe Fenekadami. Beppe Fenekadami bħalissa qed jiġi investigat fuq konnessjoni ta' ħasil ta' flus mid-drogi. Trid toqgħod titkellem fuq il-whistleblowers, inkellmek jien fuq whistleblowers. Imma iktar minn hekk dan huwa l-kap tal-Oppożizzjoni issa keċċieħ mela ilek tajjeb taqsek qabad u keċċieħ il-lejla dik ippubblikat l-ittra ta' tkeċċija tiegħu. Il-punt kollu dan l-istess kap tal-Oppożizzjoni joqgħod jwerwer in-nies li ħajtilqu x-xogħlijiet mill-pajjiż. Kemm ilha li bdiet il-kampanja elettorali jien iffirmajt ftehim biex jiġu 400 ġobb oħra fl-SR Teknik. Iffirmajt ftehim biex ikun hemm żewġ kumpaniji li jżidu 300 ġobb bejniethom. Ftehim li permezz tiegħu ħajibdew taħdidiet mal-Ukrajna biex ikonna depo li permezz tiegħu ikun hawn il-grains min-naħa tal-Ukrajna esportati għan Nord Afrika. Ftehim li permezz tiegħu ħajibdew taħdidiet biex ikonna ċentru tal-manutenzjoni tal-Antonov ġewwa pajjiżna. Mhux talli mhux qed jaħrab l-investiment talli ġej jaħrab jekk jkompli l-kap tal-Oppożizzjoni stess bniedem li 4 snin ilu qalilna Labour won't work. Għandna l-ikbar rata ta' xogħol li qatt kellna fl-istorja ta' pajjiżna. U qalilna li qed jara l-botos u l-ħomor u l-bailout. Għandna surplus illum l-unika bailout talbu għall-partit tiegħu stess. Illum il-ġurnata għandna il-nofs, inqas minn nofs il-qat illi sibna fil-bidu ta' din-leġislatura. Għandna nofs in-nies illi sibna fil-bidu ta' din-leġislatura li jiddependu fuq benefiċċji soċjali. Tista' tgħid kollox fuq dal-gvern ħlief li ma ħaloqx ix-xogħol, ħlief li ma ġibx ix-xogħol. U żgur li ħloqna setturi ġodda, l-edukazzjoni, is-saħħa li jrid il-kisser il-kap tal-Oppożizzjoni. Iż-żgħażagħ ħankomplu nagħtuhom il-postijiet tax-xogħol. Il-30,000 li qed jisemmi l-kap tal-Oppożizzjoni aħna ħloqna iktar f'4 snin u f'5 snin irid joħloq inqas jobs milli ħloqna aħna fl-4 snin. Dak li għandu x'aqsam man-negozju l-ikbar proposta tan-negozju huwa li jistgħu jserħu moħħhom illi kif kellhom l-aktar ammont ta' xogħol f'ġenerazzjoni sħiħa f'dawn l-4 snin jerġa' jkollhom fil-5 snin illi ġejjin li ngħinuhom f'dak li għandu x'jaqsam aċċess għal finanzjament u li ngħinuhom f'dak li għandu x'jaqsam mal-kirjiet tagħhom. Għall-anzjani 8 euro żieda fil-ġimgħa għall pensjonanti tagħna li verament tista' tinżamm mhux programm insostenibbli bħal tal-kap tal-Oppożizzjoni illi jiġi jiswa 1300 miljun fis-sena li jfisser deficit ta' mill-inqas 14% li jfisser waħda minn 3 affarijiet. Jew ma jżommx il-kelm 1300 miljun. Għamilna l-costings u tagħna huma tajbin jakun maħżiena nassigurak. Għax laqqas biex tikkalkula 22 times 18,000 times 52 ma kont kapaċi li tagħmel bir-rispett kollu waqbad il-calculator jekk tinselfek waħda. Fl-aħħar mill-aħħar għandna kap tal-Oppożizzjoni li jġibna f'sitwazzjoni li jew ma jżommx kemtu. Jew
iġibna f'excessive deficit procedure u l-Unjoni Ewropea tiġi u tgħidha li tkeċċu tant nies minn mal-gvern tridu tnaqsu l-pensjonijiet ħaġa oħra, jew inkella jolli t-taxxi mill-ġdid. Jien taf x'għamilna l-Enemalta, la semma l-Enemalta, salvajna l-Enemalta. Jom, ejja, naraw il-body language. Mhux dak sur kap tal-oppożizzjoni, inti d-disprat. Inti taf illi m'għandekx a leg to stand on. L-unika ħaġa li tista' tagħmel huwa Tnejn għandi saqaj fuq xi xinqum, mhux waħda. l-uniku ħaġa illi inti ħawanejċeħħa. L-unika ħaġa illi tista' tagħmel huwa illi tipprova tikdeb. U nerġa' nisfidak, jekk inti tant konvint, jien jekk tinstab xi ħaġa fuq dak li kdib fil-konfront tiegħi jien nitlaq. Nerġa' nisfidak hawnhekk, jekk tinstab kif ħa tinstab li hija gidba, kemm int biżżieħ. Chicken. You're a chicken. You're a chicken. Okay? Le ħawwieġeb permetti. You're a chicken. Hemm biżejjed biex Joseph Muscat mhux biss jirriżenja, imma biex ma jerġax imiss. Mela irreżenja inti jekk insab li mhux veru. Tkunx chicken, irreżenjent jekk mhux veru. Qed nerġa' ngħidlek minn hawnhekk. Għandek id-deputy leader tiegħek, għandek deputy leader ieħor li se jiġu pubblikati il-provi li għandu kumpanija barra, għandek il-George Pullicino illi il-bambin jaf xħawat u inti tiġi hawnhekk tippontifika, inti li ħadd il-commission fuq li rranġajt biex xi ħadd jitħallas 5 miljuni. Mhux faċli meta xi ħadd jikdeb fil-konfront tiegħek, fil-konfront tal-eżis tiegħek. U jħammeċ ismek u jħammeċ isem pajjiżek. Iżda, l-iktar ħaġa importanti huwa li wara il-fatt li jkun hemm dik il-weġa, jien xorta jibqa' jkolli responsabilità. Responsabilità tiegħi bħala Prim Ministru jekk kemm il-darba terġgħu tatuni l-fiduċja tkun illi mhux nuża id-diskors divisiv illi uża u żera l-kap tal-Oppożizzjoni. Imma li naqgħad lil dan il-pajjiż aktar mill qatt kien. Fl-4 snin li għaddew għamilna kisbiet kbar. Kisbiet li minnhom kulħadd qed jgawdi. Hemm 3 mistoqsijiet li għandkom issaqsu. Il-familja tiegħi imxiet il qudiem matul l-4 snin li għaddew u t-tweġiba jien nemmen ta' ħafna familji hija iva. Tieni mistoqsija hija il-pajjiż dan l-4 snin mexa l qudiem u jien hemmhekk nemmen li ħafna familji u ħafna negozji jgħidu iva. Il-pajjiż mexa l qudiem. U t-tielet mistoqsija hija minn Joseph Muscat u Simon Busuttil. Min għandu l-aħjar programm, min jista' jmexxi l-pajjiż għal aktar suċċess. Mhux minnu perfett, jien ma nafx il-kap tal-Oppożizzjoni, ma jien żgur ma nippritkax il-perfezzjoni, għamilt l-iżbalji u tallimt minnhom, imma it-tajjeb żgur li jmur ferm iktar lilin mill-ħażin illi sar. U għalhekk tridu tagħmlu għażla. L-għażla mhijiex li taħżel Malta, aħna Malta kollha nagħżluha għax Malta inħobbuha u tħobb il-Malta meta ma tmurx titkellem kontra pajjiżna barra u toqgħod tipprova tkun konfoffa mal-barranin. Jien jista' jkunu l-ikbar nazzjonalisti li jkunu attakkati kif huma attakkati bħalissa. Jien niddefendihom għax dak huwa dmiri illi niddefendi lil pajjiżi. Imma l-għażla li tridu tagħmlu huwa lil min bejni u bejn Simon Busuttil tabdaw l-aktar illi jħossib il-post tax-xogħol tagħkom, l-ekonomija tal-pajjiż, li jħossib is-servizzi soċjali u l-infrastruttura tal-pajjiż. Dik hija l-għażla vera. Għażla vera li jien ċert għandha twassalna għall-aqwa żmien ta' pajjiżna.